L-anzjani kollha residenti f'San Vincenz de Paul li kienu jagħmlu użu minn post mikrilhom mill-gvern issa ser jibbenefikaw minn 20% roħs fuq l-ispiża li tittieħdulhom mill-pensjoni. Miżura li hu mifhum li ser tħalli sa massimu ta' 3,000 euro fil-bwiet tal-anzjani. Din l-inizjattiva ser twassal biex l-anzjani li jażlu li jirritornaw iċ-ċavetta tal-post lura lill-Istat igawdu porzjoni kbar tal-pensjoni. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes qal li dan huwa eżempju konkret ta' kemm is-suċċess ekonomiku li qed jikseb pajjiżna qed igawdu minnu kulħadd. Din l-iskema bija l-anzjan li qed jgħix ġo dar tal-gvern jew inkella ġo dar tal-privat imma finanzjata taħt programm ta' PPP mill-gvern ser jibbenefika minn dħul iktar 20% fil-pensjoni tiegħu fejn qabel tinqatalu 80% mill-pensjoni ħajibdew jinqatawlu 60%. Fej kienet tinqatalu 60% jibda jinqatalu 40%. Ċertament dan ifisser f'termini finanzjarji bejn 1600 jew nkella qrib 3000 euro fis-sena, plus li wkoll ma jridx jibqa' jħallas il-kera biex iżomm dak il-post għalli jista' jinqala. Intant, is-Segretarju Parlamentari stqar li din l-inizjattiva mhux ser tħalli bis-silfrot tal-anzjani li sejraw traħħis fl-ispiża biex jgħixu f'San Vincenz jew f'djar tal-anzjani privati li huma ffinanzjati mill-gvern, iżda ser wassal ukoll biex għat-djar jiġu ritornati lura lill-gvern. Dan joħloq opportunità biex iżjed nies igawdu minn dawn id-djar. Diment li wkoll qed jieħu ħsiebhom issa l-gvern ninkoraġġuhom biex anke fil-vulnerabilità tagħhom nifhmu dan il-raġun għalhekk għamilna din l-iskema u tajna din l-inċentiva ikunu jistgħu jgħaddu l-proprjetà aktar malajr ħalli nirkupraw iktar stokk biex imbagħad dak l-istokk jerġgħu jintużaw għall-akkomodazzjoni soċjali. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Ġus Deċelis u l-Ministru għall-Familja Michael Falzon esprimew l-fatt li din hija sitwazzjoni li minnha ser igawdu ammont sostanzjali ta' persuni fuq livell differenti. Miżura li jaħolqa fil-kolonna ta' miżuri li ġew implementati li permezz tagħhom qed jiġi assigurat kwalità ta' ħajja ħjar.